Insomma, finali ta' din il-maratona, grazzi lilkom illi tajtuna d-donazzjonijiet hija ta' 161,408 euro. Dak ifisser illi f'din is-sena inkom tajtu donazzjonijiet lill-Partit Nazzjonalista kważi is-somma ta' 2 miljun euro. Grazzi, grazzi u grazzi minn qalbi. Din kienet is-somma miġbura fil-maratona ġbir ta' fondi li jorganizza l-Partit Nazzjonalista. Maratona li matula eluf ta' Maltin u Għawċin taw l-appoġġ finanzjarju tagħhom sabiex pajjiżna jerġa' jaqbad it-triq it-tajba u sabiex il-ħidma tkun tista' ssir bl-aħjar mod possibbli. F'intervista li kellu maż-żgħażagħ matul il-maratona, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech tkellem dwar kif il-Partit Nazzjonalista qed jiddefendi l-ħajja tal-om u dik tat-tarbija. Dan fid-daw tal-emenda li jrid idaħħal Robert Abela li se twitti triq għall-introduzzjoni tal-abort f'pajjiżna. Huwa qal il-Gvern ma jridx isib soluzzjoni f'dan ir-rigward fejn saħaq li wara li sab reżistenza kbira, issa Robert Abela qed jitkellem fuq tibdil f'din l-emenda għax hemm min ukoll fil-grupp parlamentari Laburista li ma jridx li tiddaħħal din l-emenda fil-liġi. Bernard Grech qal il-Partit Nazzjonalista se jibqa' jitkellem b'vuċi waħda f'pożizzjoni favur il-ħajja fil-ġuf. U jiena kburi li se nibqgħu nkunu l-vuċi anki jekk hawn min ma jridniex nibqgħu l-vuċi, anki jekk hawn min iriduna nagħlqu ħalqna. U min iridna nagħlqu ħalqna jien ngħidilhom aħna ħanibqgħu nitkellmu għaliex aħna għandna obbligu u għandna dritt li nitkellmu. Huwa sew u iktar sew illi nagħmlu protesti li nitkellmu u li jkollna pożizzjoni favur il-ħajja fil-ġub, favur it-trabi illi ikunu u għandhom id-dritt li jitwildu. Huwa għamel referenza wkoll għal dawk iż-żgħażagħ li sfortunatament għandhom nuqqas ta' fiduċja fil-politiċi. Kull gvern għandu l-obbligu li jkompli iwessa l-opportunitajiet għal kulħadd, speċjalment għaż-żgħażagħ tagħna. U għalhekk flok noqogħdu ninkwitaw għax ħafna żgħażagħ iridu jitilqu. Ejjew, ipparteċipaw fil-politika. Ejjew ukoll fih dan il-Partit Nazzjonalista. Wieġbu għas-sejħat li nagħmlu. Ejnuna ħalli intom tkunu l-protagonisti ta' Malta aħjar b'opportunitajiet ikbar u aħjar għalikom u għaż-żgħażagħ bħalkom. Aktar kmieni tkellem ukoll il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Perici Kalascione fejn għamel referenza l-emenda fil-liġi li jrid idaħħal il-Gvern ta' Robert Abela, emenda li se twassal biex jidħol l-abort f'pajjiżna. Huwa qal li f'dan il-mument il-pajjiż qed jitlob mingħand il-poplu li jissaħħaħ u għalhekk li l-Partit Nazzjonalista lest li jibqa' jwassal il-messaġġ tal-poplu Malti u Għawċi kollu. Fil-ftuħ tal-maratona s-Segretarju Ġenerali Michael Piccinino saħaq li l-ħidma qed tissokta f'diversi strutturi tal-Partit Nazzjonalista sabiex inħarsu l-qudiem lejn l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali u tal-Parlament Ewropew. Intant tul il-maratona tkellmu wkoll Anne-Marie Grech, il-mara tal-Kap tal-Partit Nazzjonalista, Marian Perici Kalascione, il-mara tal-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista, kif ukoll il-Professur Marian Lawri, President Riċerka Politika.